fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum sejrin nagħmlu t-tifla Sant Ursula u sħaba verġni u martri, protettriċi tad-djoċesi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Nagħmlu eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħniena. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħniena. Inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejjed Kelinu Żammit. O Alla, inti llum tferraħna bit-tifkira Santa Ursula bħalma inti tallimna bl-eżempju sbieħ tas-safa u l-qawwa tagħha, għatina wkoll il-għajnuna tiegħek għal merti kbar tagħha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġiġkom jien, il-proġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontu imsejħin. Billi bl-umilta kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabbirku biex iżommu spirtu wieħed fir-rabta tas-sliem, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, mamudija waħda, Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej, aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Tal-mulej i l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq xmajjar fis-sod qiegħda. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej? Min joqgħod fuq il-post imqaddes tiegħu? Min għandu jdeħin la fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Dan ikollu barka minant il-mulej u iħlas li ħaqqu min Alla, is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Aħna nfittxu l-wiċċek mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Nfaħrek missier Sid is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta taraw sħaba tiela mill-punent, malar tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri. U meta jonfoħ isfel tgħidu li sħana sejra tagħmel u tagħmel tassew. U ċuħ boħra, tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll mela iż-żmien ta' issa, kif ma tafuhx tfissruh. Wara ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Jekk xi ħadd ikun ser itellek il-qorti, inti sejjer miegħu quddiem il-maġistrat ħabbrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq li ma jmurx
ikaxkrek qudiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik fidej l-esekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfek il-ħabs. Għax kif ngħidlek jien ma toħroġ minn hemm qabel ma tkun ħallast sal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela Ġesu kien jgħallem bl-eżempji konkreti mill-ħajja ta' kuljum. U Ġesu kien jitkellem ukoll dwar it-temp. Issa eżis meta aħna nħarsu lejn is-sema, x'nagħmlu? Nindunaw x'ikun ġej. Jekk hux mal-temp, jew ir-riħ, jew is-sħana. Imma minkejja dan Ġesu juri kif ħafna minn dawk li semgħuh ma kinux kapaċi jaqraw dak li kien qed jagħmel fil-ħajja tiegħu, it-tagħlim li kien jgħallem u l-mirakli li kienu jsiru. U allura l-mirakli li kien jagħmel Ġesu kienu xhieda li turi min kien tassew Ġesu. Għax min jista' jagħmel leġubijiet? Mhux minnu Setan? U allura l-kliem bl-awtorità li bih kien jgħallem Ġesu kien ukoll xhieda li huwa il-mibgħut tal-missier. Imma eżis il-qalb ta' dan il-poplu kienet jibsa u meta bniedem ikollu qalbu xierfa jasal biex jagħmel kollox u ma jasalx biex jemmen dak li hu tajjeb u dak li hu sewwa. Tant illi ħafna ma ċċettawx lil Ġesu. Mhux huma biss, imma forsi anke aħna ġieli għamilna fattina, għamilna gostina u għamilna dak li xtaqna. U allura rridu nqogħdu attenti biex il-kelma ta' Ġesu nattwawha fil-ħajja tagħna. Għaliex? Għax għadha u pitada jien qudiemu rrid nidher, nemmen u ma nemminx, qudiemu rrid nidher. U dak li hu moħħbi għad ikun kollox mikxuf quddiem Alla, m'hemm xejn li ma jistemax. U allura importanti ħafna eżis li aħna qegħdin nagħmlu ma' bniedem mhux kwalunkwe, mal-bniedem Alla. Billi biex ġejna darodu hawnhekk m'għandna ebda mertu aħna, il-mertu huwa tal-mulej Ġesu li tagħna ġurnata oħra u selifna ġurnata oħra. U propju għalhekk ġejna darodu hawnhekk biex ngħidulu grazzi mulej ta' dak kollu li inti għamilt miegħi li dalgħodu qomt minja fil-bira flaxija kemm raqdu u dalgħodu ma qamux u jiena u int għall-grazzja t'Alla mingħajr ebda mertu tiegħi jew tagħna qomna u kemm għandna għalfejn nirringrazzjaw lil Alla minha. Allura ħuti ngħidu li Ġesu mulej Ġesu iben tal-Alla l-ħaj ħenna lina u iva Ġesu iħenna lina. Ġesu jgħadirna għax jaf li aħna deboli, jaf li aħna fraġli, u għalhekk jgħadirna, u għalhekk jagħtina l-għajnuna, u għalhekk jaħfrilna għax jaf li aħna nistgħu naqsu. Imma Alla tagħna ħanin. Allura importanti ħafna illi nirringrazzjawh ta' dak kollu li qed jagħmel magħna. L-24 sija m'hemmx minuta li ma nistax nirringrazzja lil Alla jien. Għax l-24 sija għandi bżonnu lil Alla biex jagħti l-għajnuna il-makkinarju ta' ġismi biex ikun jista' jaħdem u rrid jaħdem arloġġ preċiż. Dak huwa l-ikbar miraklu eżis li qed jagħmel Ġesu magħna li nibqgħu ħajjin bil-wieqfa. Meta waslet il-milja ta' żminijiet Alla bat lill-ibnu fid-dinja biex iwassal bxara tajba tas-salvazzjoni. Fil-waqt li narfu l-imħabba kbira tiegħu għalina, nitolbuh jilqa' dawn it-talbiet tagħna aħna u ngħidu isma'na mulej għat-tifħir tiegħek. Isma'na
biex il-Knisja tgħallem lill-bnedmin it-tama, turi triq tal-paċi u l-ftehim u tisqar bil-fidi s-sinjali tal-Alla preżenti fid-dinja tal-lum nitolbu. Sabiex kull istituzzjoni soċjali u ċivili taraf tiġġedded skont is-sinjali ta' żminijiet għal ġid ta' kulħadd nitolbu. Sabiex il-kongregazzjonijiet reliġjużi jarfu u jġeddu l-apostolat tagħhom għal forom ġodda ta' faqar u emarġinazzjoni nitolbu. Sabiex aħna li narfu naqraw il-ġrajiet ta' kuljum bħala parti mill-istorja tas-salvazzjoni fil-bini tas-saltna ta' Alla nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla tat-tiba li jġeddet kollox, għati lilna li nimxu wara l-passi ta' ibnek Ġesu li miet u qam għas-salvazzjoni tagħna. U issa qiegħed jgħix u jisalta miegħek flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma qoddimek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf li meħżuniti u d-nob tiegħi naħħilu. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Inres qoddimek mulej daw l-offerti li aħna llum qegħdin nagħmlulek fit-tifkret ta' Sant Ursula u sħaba Martri sabiex ikun jogħġbuk bħal ma oġbitek din il-qaddejja tiegħek fit-taqbida tagħha sal-mewt għal imħabtek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll kien raddulek ħajr. Għaliex Sant Ursula u sħaba li ħadu l-martir u l-isqarja ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef. U s-saħħa li minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhid għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit. Birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Infaħruk Missier Qaddis għal-kobor tiegħek għall-erf u l-imħabba li bijhom inti għamilt kollox.
خلقت البنيدم ġbija tiegħek fdajtu fidejh id-dinja kollha biex jieħu ħsiebha. Ħalli jaqdi lilek waħdek ħalleq tiegħu u jisaltan fuq il-ħlejaq kollha. U meta ma għadx għar-rida tiegħek u tilef fil-ħbiberija miegħek, inti ma tlaqtux fil-jasar tal-mewt, imma ħennejt waqaft ma' kulħadd biex kull min ifittxek isibek. Kemm il-darba minn rajk dħalt f'patt mal-bnedmin u l-bil-profeti raw imtom jistennew is-salvazzjoni. U int Mister Qaddis hekk ħabbejt għad-dinja li meta waslet il-milja ta' żminijiet battinna libnek il-waħdini Salvatur tagħna li sar bniedem mill-Ispiritu Santu, twieled minn Marja Verġni, għadda ħajtu fostna u kien bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Huwa wassal b'xarat tajba tas-salvazzjoni lill-imsejknin, il-fidwa lill-imjasrin, il-ferħ lill-imniktin. Biex itemm il-ħsieb ta' imħabtek tal-nifsu għal-mewt u bil-qawmin tiegħu mill-imwiet qeret il-mewt u ġeddet il-ħajja. U biex aħna inejxu mhux aktar għalina nfusna imma għalih li mitwirxox għalina, min għandek missier fuq dawk li jemnu bad bħala l-aqwa dor l-Ispiritu Santu biex itemm fid-dinja l-ħidma tiegħu u jagħti l-milja tal-qdusija. Nitolbu għalhekk mulej li l-istess Spiritu Santu joġbu jqaddis daw l-offerti biex isiru il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu għaċ-ċelebrazzjoni ta' dan il-misteru kbir li juħallinna bħala patt tal-dejjem. Kif waslet is-sija li jkun imsebbaħ minnek Mister Qaddis u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbu mal-aħħar u huma jieklu ħajl ħobs. Qasam birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol ħal kalċi bl-imbit, raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbuk u nidrak. Dan l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax l-mulej kull irkoppa temil kull il-sin jistqal Ġesu hu il-mulej. Għalhekk mulej aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-fidwa tagħna, niftakru fil-mewt ta' Kristu fl-inżul tiegħu fl-imwiet, nistqarru l-qawmin tiegħu għall-ħajja u tluħ fil-element tiegħek. Waħna nistennew jiġi fil-glorja, nofrulek il-ġisem u d-dem tiegħu, is-sakrifiċċju li joġob lilek u li jiswa s-salvazzjoni tad-dinja kollha. Ħares mulej lejn il-vittma li inti nnifsek ħejjejt tal-Knisja tiegħek. Għamel fit-tiba tiegħek li daw kollha li jieħdu sehem minn dan il-ħobs u minn dan il-kalċi l-Ispiritu Santu jaqgħadhom f'ġisem wieħed u jsiru vittma ħajja fi Kristu għat-tifħir tal-glorja tiegħek. Ftakar mena mulej f'daw kollu li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, l-isfijiet kollha tad-dinja, il-ministri tiegħek kollha, dawk li qegħdin jagħmlu offerta u dawk li hemm madwarna, il-poplu tiegħek kollha u l-poplu
kollu u l-bnedmin kollha li jfittxuk b'qalb safja. Ftakar ukoll mulej f'dawk li mietu fis-slim ta' Kristu, fil-qaddej tiegħek kelin u żammit, u fil-mejtin kollha li inti waħdek taf il-fidi tagħhom. Lilna l-koll u lidek mis-sirħanin qatina li mal-Verġni mqazzu mala Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, ma' l-Apostli, ma' s-Saċerdot San Ġorġ Preka, ma' San Ursula, inkunu nistgħu niksbu l-wirt tas-sema fis-saltna tiegħek fejn maħlejak kollha meħlusa mit-taħsir tad-dnub u l-mewt insebħuk bi Kristu Sidna li bih inti tfawar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Frinna dnubietna bħal ma naħfru lin-noħa tjalina. Daħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi bil-xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażil. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-prinċep tal-paċi. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saf tiegħek. Iżdejt kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem.
Ġobkom bil-wieqfa, ngħid ringrazzjament ta' wara tqarbin. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla. Nitolbu. O Alla, inti tallajt li Santa Ursula sħaba Martri fil-glorja tal-qaddisin. Qarreb tagħna bħala Verġnu Martri, għamel li bis-saħħa tas-sagrament li rċevejna nirbħu bil-qawwa kull ħażen u niksbu il-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Mill-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Infaħru li Marija, Talla u tal-bnedmi, namnula li zibaħanja, bil-feta lubi safin, Marija mħanin. Nitolbu għallimna dejjem iżjed nħobbu morru fil-paċi ta' Kristu.